Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu, l-imħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom ilkoll. Qegħdin noffru dan is-sakrifiċċju Ewkaristiku għall-erwieħ tal-familja Bartolo. Ħuti, ejjew narfu ħtijietna biex nitħejjew tajjeb ħalli niċċelebraw dawn il-misteri qaddisa. Nistqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jiena dnibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-għemil u billi ħallejt mirjieti, ħtija tiegħi l-akbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob il-imqadsa Marija dejjem Verġni, l-anġli u l-qaddisin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija il-mulej Alla tagħna. Iħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Mulej ħniena, Kristu ħniena, mulej ħniena, nitolbu. Fit-tjubitek mulej ħares dejjem il-familja tiegħek u kun int l-għajnuna u l-qawwa tagħha għax hi ma għandix tama oħra ħlief il-grazzja tiegħek. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħix u jisaltan fl-imkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb tal-Ġenesi. Il-mulej Alla qal, mhux sewwa li l-bniedem jibqa' waħdu, ħanamillu għajnuna totta għalih. U l-mulej Alla sawwar mill-art annimali selvaġġi u t-tajr kollu tal-ajru u ġibhom quddiem il-bniedem biex jara xi jsemmihom. U skont ma jkun il-bniedem semma lil kull ħlejqa ħajja, dan ikun isimha. U l-bniedem ta' isem lil kull bima u l-kull tajra tal-ajru u l-kull annimal selvaġġ. Imma għal bniedem ma nstabet ebda għajnuna totta għalih. U l-mulej Alla tefa' nasa tqila fuq il-bniedem u dan raqat. U ħadlu waħda minn kustiljieħ u floka imlieħ bil-laħam. U l-mulej Alla sawwar il-kustilja li kien ħam il-bniedem f'mara u ġiba lill-bniedem. Imbagħad il-bniedem qal, din id-darba din hi għadma minn għadmi u laħam minn laħmi, għalhekk tissejjaħ mara għax mir-raġel ittieħdet hi. Għalhekk ir-raġel iħalli lill-missieru u lill-ommu u jingħaqad ma' martu u jsiru ġisem wieħed. U t-tnejn kienu erja, ir-raġel u martu, u ma kinux jistħu minn xulxin. Il-kelma tal-mulej. Ħini kull min jibża mill-mulej, ħini kull min jibża mill-mulej, ħini kull min jibża mill-mulej, kull min jimxi fit-triqat tiegħu, mix-xogħol ta' jdejk inti tiekol, ħini jint u risqek tajjeb. Ħini kull min jibża mill-mulej. Martek tkun bħal dilja għammila fl-irkejjen ta' darek u lidek bħal xitel ta' żebbuġ madwar il-mejda tiegħek. Ħini kull min jibża mill-mulej. Ara kif ikun imbirek il-bniedem li jibża mill-mulej. Ibirkek il-mulej minn Sijon jalla tara il-ġid ta' Ġerusalem tul ħajtek kollha. Ħini kull min jibża mill-mulej. Alleluja, alleluja, alleluja. Ilqgħu bil-ħlewwa il-kelma imħawla fikom li tista' ssalvalkom ruħkom. Alleluja, alleluja, alleluja.
Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Mark. F'dak iż-żmien Ġesu mar fl-inħawi tal-belt ta' Tir. Daħal joqgħod f'dar u rrid li ħadd ma jsir jaf, iżda ma setax ikun li jinħeba. Għax malajr semet bih waħda mara li kellha lil binta maħkuma minn spirtu ħażin u marret tinxteħet f'riġlejh. Issa din il-mara kienet Griega Sirofeniċja min-nisel tagħha. Bdiet mela titolbu biex ikeċċi x-xitan minn ġobinta u qalilha l-ewwel ħajjixbew l-uliet għax mhux sewwa li tieħu l-ħobs tal-ulieħ u tixħtu lil ġriewi. Iżda hi weġbitu qaltlu ekku mulej, imma taħt il-mejda il-ġriewi wkoll jieklu l-frak tal-ħobs tat-tfal. Imbagħad qalilha għal din il-kelma li qed mur, ix-xitan ħareġ minn bintek. U x'ħin marret id-dar sabet it-tfajla minduda u x-xitan kien ħareġ minnha. Il-kelma tal-mulej. Bit-tagħlim tal-Evanġelju. Fl-ewwel qari rajna stampa tal-ogħla dinjità u l-isbaħ dinjità li ġie maħluq għaliha l-bniedem. Hekk li l-ħolqien qed jagħtih isem hu, qed jipparteċipa ma' Alla taħt din il-grazzja li jkun parti mill-kreazzjoni, imma mhux parti biss mill-kreazzjoni, li l-kreazzjoni hija kollha orjentata lejh biex hu jorjenta lejn Alla. U waqt li għandna din l-istampa tal-ogħla dinjità li fija poġġih lil bniedem Alla, imbagħad fl-Evanġelju naraw stampa oħra, naraw il-Verb Etern, dak li kollox sar bih u għalih, li kien qabel kollox u kollox bih kien maħluq irid jinħeba. Miexi fit-triq tal-umiltà, tal-umiljazzjoni. Għaliex? Għax il-bniedem ġie umiljat u hu sejjer lejn dik it-triq li tleqqew mal-bniedem. U fiex tikkonsisti din it-triq tal-umiljazzjoni li l-Verb Etern sar bniedem. Ma ma kienx biżżejjed, beda triq lejn il-mewt, anzi lejn il-mewt tas-salib. Imbagħad għalhekk Alla ħajollih u żejnu bl-isem li hu fuq kull isem. U fuq din it-triq li huwa miexi tal-umiltà narawh għax qiegħed fiha irrid jinħeba. Imma jista' id-dawl jinħeba fid-dlam, tista' mużbieħ mixewl titfih ġo kamra mudlama. Hemm mara oħra li hija wkoll umiljata. Umiljata għax trid li tkun salvata. Trid li dik li tħobb il-binta toħroġ mid-dlam li tinsab fih. U hija qiegħda tfittex id-dawl. Trid tiltaqa' ma' dan id-dawl. U din it-triq fejn taraf li l-nifisha bħala umiljata. Umiljata għax jekk hemm salvazzjoni lanqas tħossha li kienet iddestinata lejha għax mhijiex parti mill-poplu elett. Umiljata quddiem il-kelma ta' Ġesu imxebħa mal-klieb. Imma hi fuq l-istess triq tal-umiltà ta' Ġesu. U għalhekk ma ssibix bi kbira li tiċċekken bħalma l-liben qed jiċċekken biex jiltaqa' mal-umiltà. U dawn it-tnejn jintaqgħu hemmhekk f'din it-triq tal-umiltà. U għax hemmhekk kienet disposta tiltaqa' ma' Ġesu. Hija sabet id-dawl li kienet qiegħda tfittex. U għalhekk dak id-dawl mela id-dar tagħha wkoll. U l-istorja tagħha għax hija l-istess storja miktuba fuq il-forma tal-liben l-istorja tal-umiltà. Saret storja ta' dawl
u storja ta' salvazzjoni għax hi fih sabet lilha nnifisha f'dawk li hija tħobb u tat ħajjitha għalihom salvata. Mulej jagħtina l-grazzja li nagħmlu it-triq tiegħek it-triq tagħna. Mulej jagħtina l-grazzja li inti tkun l-ikbar dinjità tagħna. Li nħalluk tmexxina minn idejna warajk fit-triq tal-umli biex fik niġu imżejna bl-ikbar glorja ta' wlied. Ikun infaħħar Ġesu Kristu. Ejjew nresqu t-talbit tagħna quddiem missierna li hu fis-smewwiet. Mulej, inti fi bnek il-għażiż għamiltna ulied adottivi. Għatina l-grazzja li nkunu dejjem konxi ta' dak li aħna sirna fi bnek il-għażiż u qatt ma nonqsu mid-dinjità li aħna rċivejna billi nċabsu dan l-isem nitolbu. Mulej Ġesu, inti kont id-dawl fid-dlam. Għatina l-grazzja li b'dak kollu li nagħmlu u dak kollu li nridu aħna nirriflettu l-istess dawl tiegħek nitolbu. Għati mulej il-mistrieħ ta' dejjem lill membri mejtin kollha tal-familja Bartolo u dawk kollha li telqu qabilna bis-sinjal tal-fidi nitolbu. Dan nitolbuhulek bi Kristu Sidna. Ix-xorb tar-Ruħ imbierek Alla għal dejjem. Il-qana mulej Alla tagħna u ml-wlied ma' quddiemek u għamel li jkun jogħġbok dan is-sakrifiċċju li sejrin nofrulek. La tagħmel Domine abilik mitatem mea eda peccatum meum. Itolbu ħuti biex is-sakrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Mulej Alla tagħna, intajtna dan il-frott tal-art maħluq minnek bħala għajnuna fin-nuqqas ta' ħila tagħna. Għamel li minnu jseħħ għalina is-sakrament tal-ħajja ta' dejjem bi Kristu Sidna. Il-mulej ma'kom, nerfew qlubna il fuq, niżuħajr il-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier qaddis, Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien irroddulek ħajr. Għax int fil-ħniena tiegħek hekk ħabbejt lid-dinja li bat l-ibnek il-waħdini biex jifdina u ridtu jsir bniedem bħalna f'kollox minn barra id-dnub biex hekk tħobb fina dak li ħabbejt fih u bl-ubbidjenza tiegħu ksibna mill-ġdid id-doni li konna tlifna bid-diżubbidjenza tagħna. Għalhekk mulej aħna wkoll mal-anġli u l-qaddisin kollha tiegħek infaħruk u b'ferħ kbir intennulek. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, is-smewwiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Fil-għoli tas-smewwiet, imbierek minn ġej fissem il-mulej,
Osanna fil-għoli tas-smewwiet. Qaddis tassew int mulej, inti lajn ta' kull dusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu, li meta kien ser jingħata biex minn rajħ ibati ħa il-ħobs, radd il-ħajr, qasam tal id-dixxiepli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekk ukoll wara l-ikla ħa il-kalċi, reġa' radd il-ħajr tal id-dixxiepli tiegħu u qal: ħudu u jxorbu minnu il-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem, id-demm li jixxerret għalikom u għal bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu l-misteru tal-fidi. Għalhekk aħna u nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni, u rroddulek ħajr għax oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed li inna li nieħdu sem mill-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u qed taqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franċisku, mal-Isqof tagħna Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar fil-qaddejja tiegħek il-membri tal-familja Bartolo li jogħġbok issejħilhom għal għandek minn din id-dinja. Għamel li kif huma bil-magħmudija mietu f'ibnek u bħal ibnek, hekk ukoll f'ibnek u bħal ibnek jirxu xtawa għal ħajja. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni Mqazza u Malla Marija, mal-Arus tagħha San Ġusepp, mal-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu liben ta' Alla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk da fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil min ħati għalina, u la daħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni.
eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Atina fit-tjieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw lena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek inħallilkom is-sliem nagħtikom is-sliem tiegħi. La tħarix lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija is-sliem u l-għaqda li inti trid fiha int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Il-ġisem flimkien mad-demm ta' Sidna Ġesu Kristu ikunu jiswew lilna li se nitqarbnu bihom għal ħajja ta' dejjem. Amen. Ħaruf tal-Alla. Mulej Ġesu Kristu nitolbok li din itqarbina bil-ġisem u d-demm tiegħek ma tkunx il-kundanna tiegħi, iżda l-ħniena tiegħek tkun għalija ħarsien u fejqan ta' ruħi u ta' ġismi. Danu l-ħaruf ta' Alla, danu li jneħħi d-dnubiet tad-dinja, ħen dawk li huma mistiedna għal din l-ikla tal-ħaruf. Skulix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, stejbis kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Il-ġisem ta' Kristu ħarisni għal ħajja ta' dejjem. Amen. Id-demm ta' Kristu ħarisni għal ħajja ta' dejjem.
nitolbu. O Alla, Inti ridtna nieħdu sem minn ħobża waħda u kalċi wieħed. Għatina li nkunu l-kol ħaġa waħda fi Kristu biex naħdmu ferħana għas-salvazzjoni tad-dinja bi Kristu Sidna. Ejjew flimkien ngħidu 3 Ave Marijiet b'ġieħ 3 tijib lil ġisem ta' Sitna Marija dan fil-Qarbar kif minn dan is-santwarju qalet biex isaħħek lil Karmela Grima. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Madonna ta' Pinu, Sultana tal-familja, ħarstek fuqna dejjem żomm. Il-mulej magħkom u jberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu is-Santu. Amen. Morru fil-paċi ta' Kristu.